Fis-sales ixtri biss dak li għandek bżonn, hekk saħaq Ludwig Saliba, konsulent tad-dehra tal-irġiel. Ludwig sostna li filwaqt li kulħadd għandu jkollu l-budget tiegħu permezz tas-sales tista' tagħmel acquist biss jekk tixtri dak li verament teħtieġ. Kemm jista' jkun tippjana minn qabel, ġifieri li ma' ħwienet tixtieq iżżur, tipprova l-affarijiet li jinteressawk l-iktar minn qabel ukoll, ħalli tevita l-queues u l-ġen li jkun hemm matul is-sales fil-ħwienet. Meta mistoqsi dwar kif tista' tinduna li s-sejl ikun wieħed lant, Ludwig stqarr li fil-fehma tiegħu anke fis-sales għandhom jixtraw affarijiet li jintużaw u li l-aktar li jibqgħu fil-moda. Trid tara l-ewwel illi jkun tal-kollezzjoni li għaddiet u mhux ta' xi sena ilu sentejn. Trid tara illi wkoll illi mhix xi ħaġa daqshekk tal-moda li ħatoħroġ minnha ma ninsewx li s-sales jiġu fl-aħħar tal-istaġun. Ġifri jekk kellek pereżempju design jew pattern jew stil trendi matul ix-xitwa li għaddiet, inutli tixtrih fl-aħħar tal-istaġun għaliex imbagħad is-sena li ġejja meta ħadgawdiha l-iktar ħatidher illi marret il-moda tiegħu. Intant Ludwig qal li hemm tendenza li l-ewwel ma jinħatfu jkunu l-iżgħar sizes u li s-sejl fuq ħwejjeġ ta' taħt u aċċessorji normalment ikunu mill-inqas għaliex huma affarijiet li tista' ssib tixtrihom is-sena kollha. Fuq kollox Ludwig huwa tal-parir li partikolarment f'dan iż-żmien tas-sena l-ewwel jinxtraw il-prijoritajiet imbagħad affarijiet oħra li mhux daqshekk ta' bżonn.